Ġew iktar u konsegwenza ta' hekk nefqu iktar ukoll. Din hija l-konklużjoni ewlenija tal-istatistika uffiċjali dwar it-turiżmu għas-sena 2014 li ntemmet ftit tal-ġimgħat ilu. Dan ifisser li s-sena l-oħra kienet waħda rekord f'dawk li huma wasliet ta' turisti lejn Malta. Il-wasliet ta' turisti f'pajjiżna s-sena li għaddiet qabżu il-1,700,000 li huwa 7.8% iktar min numru ta' wasliet fis-sena 2013. L-iljieli li t-turisti għaddew f'pajjiżna kienu jlaħqu 13,500,000, żieda ta' 4.9% fuq is-sena ta' qabel. Filwaqt li l-infiq qabeż il-1,5 biljun, żieda ta' 6% fuq l-2013 li diġà kienet meqjusa bħala sena tajba ħafna għal qasam turistiku. Kif mistenni l-maġġoranza ta' dawn it-turisti ftit iktar minn 1,400,000 ġew Malta għall-Btala. 1,150,000 kienu qed iżuru pajjiżna l-ewwel darba, filwaqt li hemm iktar minn 500,000 turist li lil pajjiżna żaruh iktar minn darba waħda. L-Ingliżi, Italjani u l-Ġermaniżi baqgħu dawk li l-iktar iżuru lil pajjiżna.